SFERA huwa jazz trio komposti minn tliet Maltin, jiena Paul Giordimaina fuq il-pjano, flimkien ma' Oliver Degabriele fuq il-bass u Ġuze Camilleri fuq il-drums. Grupp li ngħaqadna tista' tgħid meta ir-restrizzjonijiet tal-pandemija ġew b'effett, u l-mużiċisti ġew bdew jiltaqgħu u kienu ġew għandi u żviluppajna din l-idea li nagħmlu dal-grupp ta' SFERA. U mbagħad ħareġ ukoll l-idea li noħorġu album. L-album f'dak iż-żmien ukoll sfortunatament ħallina il-mikpi mentor tagħna Charles City Gatt u kienet awtomatikament l-idea li ndawru ukoll ftit il-viżjoni u nagħmluh ukoll dedikat lil dal mikpi Charles Gatt l-album tagħna li jismu Gatt Groove.